Imnedija l-ewwel parti minn proġett sportiv li qed isir fl-Emcast Taraħal ġdid. Proġett li għandu jitlesta s-sena d-dieħla huwa parti mix-xogħlijiet li qed isiru b'fondi mill-Unjoni Ewropea. Sal-2015 ħankunu qegħdin nintestu l-ewwel fażi tal-proġett li tikkonsisti f'tliet binjiet fosthom dawn li qegħdin naraw warajna għandna Lajbek għandna l-Applied Sciences kif ukoll Student House kif ukoll dawn il-faċilitajiet sportivi. Din iż-żona ma kellix pjana liha u permezz ta' ħidma bejn il-Gvern u l-Emcast issem ground ġdid tal-futbol u mistennija jkunu żviluppati żewġ multi-purpose pitches u korża tal-ġiri twila 60 metru. Dan biex jaqdi l-bżonnijiet tal-istudenti ta' korsijiet relatati ma' sport kif ukoll bħala rekreazzjoni għall-istudenti kollha li huma madwar 4600. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg qal li f'14 xahar il-Gvern żied l-allokazzjoni ta' finanzjament Ewropew għall-Emcast b'10 miljun euro, filwaqt li f'din is-sena ġew iċċertifikati u imħallsa b'9 miljuni f'xogħlijiet. Qal li jinsab ħerqan biex is-sena d-dieħla jara l-kampus komplut. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Chris Agius saħaq li meta kien kelliem għall-Oppożizzjoni kien jistaqsi lilu nnifsu kif dan il-kumpless ma kellux faċilitajiet sportivi. Żied jgħid li l-ħajja tal-istudenti ġor l-istress u l-isport jista' jgħin. Għaldaqstant jemmen li dan huwa pass u investiment importanti biex tittejjeb il-ħajja taż-żgħażagħ u l-istudenti.